B'investiment ta' €1,300,000 f'Pembroke beda x-xogħol sabiex jinbena ċentru nazzjonali tat-tennis. Din il-faċilità qed issir bħala parti mill-ħidma tal-Gvern sabiex jilqa' il-logħob tal-pajjiż iż-żgħar sentej oħra. Din il-faċilità se tinkludi 6 tennis courts, bil-kort prinċipali se jkollu wkoll post tal-ispettaturi, parkett għall-karozzi u kmamar fejn jbidlu l-atleti. Se tinbena wkoll tennis house li se jkollha uffiċini u ġim fost oħrajn. Waqt żjara fuq lan tax-xogħol is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-isport Clifton Grima qal li biex pajjiżna jkompli jikseb suċċessi fl-isport għandu jkun hemm investiment tal-ogħla livell. Xogħol illi ħajkun qiegħed finalment jiġi trasformat minn dik li kienet ħolma għal ħafna għal xi ħaġa li hija realtà sabiħa li tista' titkawda mill-isportivi Maltin u għawċin kollha. Iċ-Chairman ta' Sport Malta, Luciano Busuttil, għal kif din il-faċilità sportiva l-atleti se jitħarġu b'mod aħjar u jitkabbar it-turiżmu sportiv permezz ta' avvenimenti internazzjonali. Il-President tal-Federazzjoni Maltija tat-Tennis, David Farrugia Sacco, għal kif permezz ta' dan il-proġett se tingħata opportunità lill-atleti tat-tennis u għal kif il-ħolma tagħhom qed issir realtà. Din hija ħolma li fl-aħħar saret realtà illi inna naħdmu ħafna snin. Il-Federazzjoni Maltija ta' Tennis hija federazzjoni stabilita. Il-President Farrugia Sacco għal kif pajjiżna għandu storja pożittiva f'din id-disċiplina.